10 proġetti u inizjattivi ta' dit mhux governattivi kisbu finanzjament li jvarja bejn 3,000 euro u 10,000 euro biex sa Novembru li ġej jitwettqu proġetti u inizjattivi varji dwar il-vjolenza domestika u l-vjolenza bbażi tal-ġeneru. Il-proġetti magħżula fil-programm Together We Empower tħabbru waqt konferenza tal-aħbarijiet mis-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg. Is-Segretarju Parlamentari Rebecca Buttigieg qalet li dan il-programm ta' finanzjament li jilħaq kważi 100,000 euro se jkompli jsaħħaħ is-sinerġija bejn il-Kummissjoni u laqdiet volontarji waqt se jsaħħaħ lill-kampanja kontinwa ta' għarfien numpen kontra l-vjolenza domestika. Il-ġida kontra l-vjolenza domestika hija priorità dan il-Gvern u dan qed nurruh bil-fatti kif illum sodisfazzjon rajna kif numru ta' NGOs ibbenefikaw minn fondi illi bihom jistgħu jagħmlu proġetti fil-komunità biex iwasslu messaġġ komuni illi qatt bħala soċjetà ma nistgħu nkunu tolleranti lejn il-vjolenza domestika u għaldaqstant rejna li bħala Gvern konna smajna lill-NGO smajna il-karba tagħhom u għaldaqstant illum b'sodisfazzjon nedejna proġett illi żgur ser ikollu impatt pożittiv fis-soċjetà. Il-Kummissarju dwar il-vjolenza bbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika Samantha Paġgazan qalet li l-proġett u l-inizjattivi li se jibbenefikaw minn dan il-programm ta' finanzjament ikopru firxaw jista' ta' oqsma u realtajiet li jmissu mal-vjolenza domestika.